Anzjan ta' 81 sena ndarab serjament wara li allegatament safa fil-mira ta' attivista tal-Occupy Justice qudiem il-monument tal-assedju l-kbir. Il-każ seħi s-sibt wara nofsinhar għall-ħabta tal-erba' neqsin kwart faċċata tal-ORT. Wara li allegatament, attivista tal-Occupy Justice semgħet lil anzjan jgħid il-kliem ġabuh ċimiterju hawn. Huwa kien qed jirreferi għall-fjuri u x-xemat li reġgħu tpoġġew mill-Occupy Justice matul il-jum bi swit ir-ritratt ta' Daphne Caruana Galizia. Kien f'dak il-ħin li allegatament l-attivista mbuttatu, bil-konsegwenza li l-anzjan waqa' mal-art ħabat rasu u ntilef minn sensih. Jidher li dak il-ħin inqalet kommozzjoni sħiħa u nġibet ambulanza li ħadet lill-anzjan l-isptar Mater Dei. Sorsi Ripua News qalu li qed isofri minn ġrieħi serji f'rasu, tant li l-ferita li ġarrab tista' twassal għall-mewt. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis inserta kien fuq il-post meta ġara l-inċident u ċempel għall-għajnuna medika u dik tal-Pulizija. Sorsi rip l-investigazzjonijiet qalu li filmati minn kameras fl-inħawi mistennija jistabilixxu x'ġar eżatt f'dan il-każ filwaqt il-Pulizija konfermaw li sar rapport u għaddejjin l-investigazzjonijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.